Robert Attila Majlat ta' 41 sena u Mart Robert Attilans Majlat ta' 37 sena mill-Ungerija u li joqogħdu San Pawl il-Baħar ġew ikkundannati bejniethom 24 sena ħabs wara li nstabu ħatja li traffikaw żewġ nisa f'Malta biex ikollhom x'jaqsmu marġiel li kienu jmorru magħhom beħlas. Fil-qorti jingħad li ż-żewġ vittmi li isimhom ma jistax jixxandar ġew Malta bosta snin ilu taħt il-kontroll assolut tal-akkużati biex jipprostitwixxu ruhom. In-nisa li waħda minnhom għandha tarbija ta' ftit xhur kienu jgħixu f'appartament li fih kienu jmorru ma' bosta irġiel u l-qlieħ kien imur kollu għall-akkużati. Saħansitra l-akkużati kienu jieħdu ħsieb it-tarbija ta' waħda mit-tfajliet sakemm ikollha x'taqsam mal-irġiel, medja ta' 15 kuljum u kienet tagħmel dak li kienu jkunu jridu. U skont kif tgħidilha l-imputata. Fid-deċiżjoni tiegħu il-maġistrat ġew mifsud qal li m'għandu ebda esitazzjoni li jemmen il-verżjoni tal-vittmi. Qal li kuntrarju għall-imputati kienu dejjem konsistenti fil-verżjoni tagħhom. Il-qorti nnotat bosta kontradizzjonijiet fix-xhieda tal-imputati qudiema u fl-istqarrijiet li taw lill-pulizija ftit wara l-arrest. Il-maġistrat mifsud qis li l-akkużati kellhom kontroll assolut tal-vittmi, tant li waħda minnhom kienet ilha taħdem għalihom 7 snin u kienu qegħdin jgħixu għal kollox minn fuqha. Ingħad li meta inxtrat kellha biss 17 sena u l-fejn kienu jmorru l-imputati kienet mur magħhom. Għal bżonnijiet personali tagħhom il-vittmi riedu bil-forsi jitolbu lill-imputati, inkluż għal ħrieqi għat-tarbija tagħha. Għalkemm l-imputati ċaħdu li kellhom x'jaqsmu mas-servizzi sesswali li kienu qegħdin joffru l-vittmi, fil-verità kien hemm mekkaniżmu sħiħ li ħadd ħliefhom ma kien responsabbli minnu. Fosthom reklamar, il-kera tal-appartament, iż-żamma tal-appuntamenti mill-akkużata u l-ġbir tal-flus mill-prostituzzjoni. Fil-fatt l-akkużata kienet tieħu ħsieb il-loġistika kollha wara l-appuntamenti tal-klijenti. Tiftiem mal-klijenti x'riedu eżatt kemm kien se jitla l-prezz għas-servizz mitlub kif ukoll il-ħin kemm kien se jdum mill-klijent mal-prostituta. Wara li qiesed dan kollu, il-qorti kkundannathom 12 sena ħabs kull wieħed u ordnat ukoll li tinħareġ ordni ta' protezzjoni għal 5 snin fil-konfront tal-vittmi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.